Il-każi ta' serq f'Taslima huma simili ħafna għal każi oħra f'pajjiżi Ewropej, tant li fl-investigazzjoni tagħha l-Pulizija qed tikkolabora wkoll mal-Europol. Ikkonferma dan l-Assistent Kummissarju Martin Sammut li kkonferma kif is-suspettati ewlenin f'każi ta' serq li ġraw dan l-aħħar huma persuni ta' nazzjonalità barranija. Qed naħdmu fuq it-teżi li hemm possibilità li huma barranin. Ma neskludux il-Maltin ukoll. L-investigazzjoni hija miftuħa u qed ngħid li jista' jagħti il-każ li hemm element ta' barranin għax dan il-fenomenu kif qed jiġri taslima fis-sens li ma jkunx hemm marki ta' żgass nafu li ġraw ukoll f'numru ta' pajjiżi fl-Ewropa. Jirriżulta li fl-aħħar ġimgħat il-Pulizija arrestat xi nies li qed jgħinuha fl-investigazzjoni. Sammut ma tax dettalji dwar dawk arrestati, għalkemm ikkonferma li fil-każi li għandha f'idejha l-Pulizija qed tintuża għodda li mhux normali li ssiba Malta. Għodda żgħira ħafna magħrufa bħala bamki li tagħmilha faċli għal min jaf jużaha ngħidlek biex ikun jista' jilgħab mas-serratura u jiftaħ anki s-serratura. Fl-aħħar ġimgħat irrapportajna dwar każi ta' serq differenti, iżda dak li jħasseb l-iktar lill-Pulizija huwa s-serq organizzat. Jidher li dak li jkun qed jistenna lill-individwu li sit id-dar joħroġ biex imbagħad ikun iktar faċli għalih li jidħol bla xkil ta' xejn ħanajtek mingħajr ma jindunaw is-sidin bih u jkun jista' iwettaq is-serqa. Il-fatt li qed titqajjem iktar kuxjenza biex wieħed joqgħod attent wassal biex inbniet perċezzjoni li s-serq minn Taslima reġa' żdied, iżda kif il-kriminologu Xavier Formosa jgħid li din hija perċezzjoni żbaljata. Imqabbel mas-sena li għaddiet is-serq naqas u l-Assistent Kummissarju jikkonferma dan mill-esperjenza. Din il-ħidma li għamilna swiet ukoll biex l-operat tal-Pulizija li qed jiġi adottat bħalissa kien pożittiv fis-sens li s-serq minn Taslima qed nippruvaw nrażnuh u ċ-ċifra ta' dis-sena hija inqas minn tas-sena l-oħra.